Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' Gwida, li jumiġjub li l-kom minn Renault Malta. Banderas, the icon for her. Amrita Footcare and Wellness Center. The New Fragrance by Banderas. Xaxa, grazzi tal-li ġejt fuq Kellimni. Jina ili nafek lilek, ili nafek ħafna, ovvjament ilek fil-qasam ta' televizjoni, ta' il-make-up, kulħadd jafek, pero hemm ċertu aspetti li jina ma konċ nafhom dwarek. Jina dejjem kont inħares lejk u nara persuna loud, loud, dejjem titħaq. Kieku jkolli ngħid bliedma pożittiva, opinjonata, tajjeb. Però sirt nafek naqra iktar mill-viċinu, ikolli ngħid li ħafna affarijiet. Żbaljata. Mhux żbaljata f'kollox imma ikun hemm dejjem il-layers ta' per ċertu persuna u mhux dejjem inkunu nafuhom. L-ewwel ħaġa li tkellimna fuqha hija li inti kellek ġlieda kemm xejn għal saħtek. U ftit nies jafu dwarha di. 2011 kelli problema fil-breast. Kont qiegħda bike ride qumt fil-għodu u kelli parti mill-breast ma derx jiġifieri n-nipel inħbiet. Kelli uġieħ kbir. Ġifieri inti qomt normali. Mort il-bike ride? Irqat normali, qomt u mort ninħasel. Unsib inverted nipple jgħidula, ġifieri tinħeba n-nipel ġewwa. Tela l-deni, kont miġuwa ħafna, kien perjodu li rrid insifer għal Eurovision ma' Glenn dak iż-żmien. Kelli nsifer xorta, mort għandi t-tobba ovvjament. U bdejna bil-proċess. Ġifieri inti mort għandi t-tobba. Bdew il-proċessi tal-biopsi. Però biopsi operawni mal-ewwel. Però in the meantime inti xorta sifert. Qabel ma operawni u hekk konna għadhom qassjafu eżatt ċandi. U sifert ma' Glenn, kelli dik il-ġimgħa stess kienet li kelli nsifer għal Eurovision ma' Glenn. Mort, kont miġuha ħafna. I was in lots of pain. Kont laqas il-liżar ma stajt impoġġi fuqi. Niftakar kien hemm Celine miegħi fil-bedroom u kienet tipprova ddaħħaqni u I was in pain, ġifieri. U nexxila biddilli naqra l-mood u hekk. Ġejt lura, ovvjament kif irnexxieli ma nafx to be honest, għaliex moħħi qas kien hemm ħin kollu. Il-pain kien heavy. Plus il-breast ikber naħam minnhom u d-deni bedet lilha d-deni u hekk. Ġifieri. X'in ġejt lura operawni mal-ewwel. Fej kelli l-infezzjoni kien fl-eruq tas-sider. Thanks li kelli l-implant li salvatni għaliex l-infezzjoni misset mal-foreign body. U l-foreign body għamel reaction. Knowing me li ma tantx imur nagħmel tests. U daw l-affarijiet li ma nissuġġeri għal ħadd. Li hemmhekk u ħanagħmel l-importanti ħafna, speċjalment meta n-nisa jaqbżu l-erbajn imorru jagħmlu mammogram. Ultrasound, right. Kull sena, importanti ħafna. Naħseb kieku jiena, forsi, jew kienet tmur iktar fil-font li kien ikun stage għali, jew inkella kont nispiċċa, għax forsi mhux hawn. Għax inti fil-fatt hekk għad li għatli jiena, I caught it in the beginning. Yes, plus second payeb. Nixrob, allura ovvjament nixrob, mhux alkoholika. Socially. Social drinker. Ma l-tipip huwa vera ħażin.
Minni kollu daw il-problemi. Issa, palissa għandil-ħija, per eżempju. Issa, sa nitkellmu fuq l-affarijiet l-oħra u koll, ġifieri inti għamilt l-operation. Neħħewlek dak li kellek. Neħħewlek. Mbagħad spiċċa għamilt ir-raġġi. Għax tliet ġimgħat wara reġgħet qabditek l-infezzjoni. Kif ħassejtek meta reġgħet qabditek infezzjoni? Tal-biża'. Ħassejt meta mortu qalli isma' mela jekk f'dal-każ iridu naqtaw il-brest. Ħassejt dak il-ħinek xi ħaġa. Ħassejt id-demm nieżel kollu għal saqajja. It was jina l-imiġa li hija huwa sinomulu. Ftakar mort id-dar nibki u ċempiltlu qed loq tagħhom it-tnejn. Alfej. Mhix ma' sens għalija jkolli waħda biss. Ma kienx tużu laqqas. Ġifier mhux bħal meta jkollok idejn tajtit u mbagħad għandek l-oħra tużu. U niftakar mort for second opinion u second opinion għalli le taqtax għalissa niprovaw daw ir-raġġi, għamilt ir-raġġi u I'm here. Raġġi salvawni. So, raġġi għamilt periodu għakil nuqot id-dar. Ma s-sanar għal-ħat. Anka moral, anka naħseb mentalment. Ġibu knaqek, jow ma nafx, kont f-moment ta' konfuzjoni. Tejd l-ek tuqot xfej it-fall, mur id-dar għas il-toilet maħallewni. Ma stajt nuża ġew għal-isptar. Għax kun għamilt ir-raġġi, ovvjament. And you're contagious to a certain extent. Kollok ċertu minuti, x-fort 5 minutes, għandikum, ma niftakar sew, li tasal id-dar u tuqot id-dar. Mbagħad ma jrak ħadtu. Niftakar kienu jġibu li l-ikel wara l-bib. Papa, kon ngħidlu, inti għadek hawn? Kien jgħidli, kon ngħidlu, x'għed tagħmel hawn? Itlaq, mhux ħanoħroġ qabel ma, insomma. Kien moment ta' kien perjodu f'ħajti. Ma naħsibx li kien diffiċli daqs kemm hu issa. Għavolja fuqek innifsek. Naħseb fuqek innifsek tikkontrolla aktar l-emozzjonijiet milli fuq ħadd ieħor, fuq dawk in-nies li tħobb. Tħossok fuq dawk in-nies li tħobb tħossok useless. Għax ma tistax tgħinhom, mhux vera. U ma tafx fejn int. Pereżempju bħalissa semmu nsellimu minn hawn għandil-ħija bil-kanser u jien għaddejjin tliet snin, jaġli dak era. Kanser huwa monstru, monstru ikreħ ħafna. U mietet li l-best friend tiegħi sena u nofsilu u għadet biċċa minni. So. Ija. U t-tifel kellu 9 snin biss. Meta kont għaddejja. Naħseb nine kellu. U x'kien isaqsi? Qatt emozzjonajt ruħi ta' fuqi. Naħseb iktar. Fuq ħija ninkwita ħafna, fuq ommi ninkwita ħafna, kuġinti telqet ukoll. Il-mammi tiegħek tbagħti minn menxa? Għadna kemm niddiskrivu għassa, per ommi għandha stage 3 cancer ukoll, ġifieri. Per ommi biex ħija, fil-każ ta' ħija għadu żgħiru. Kemm għandu żmien? Ħija s-sandu 56 imma ilu ħejlu 3 snin. Ilu minn żmien il-COVID. Eżatt, ħajla 4 snin, naħseb dis-sena, that's right. U jġildila għadu kemm kiemo jkollu ta' spiss. Dejjem iċempillek, għax ċempillek ukoll waqt li kont qiegħda miegħek kiena. Eżatt, meta jkun kiemo jċempilli qgħod ixejjirli, mhux suppost ngħidu dam. Ma tkellmux kemm ixejjirlu lura nagħmlu video. Feżens qasu video wkoll jibgħat li video neġa' nibagħtulu lura WhatsApp. Biex is-support jaha, si koraġġuż ukoll. Smajt leħnu jena. U hekk għadġa qalbi. Koraġġuż. Għattalaj birek. Ija ta'. Ovvjament ma mhux faċli. Ħanejdlek li ġib warajja, l-mart li ġib warajja. Iġib il-faqar ukoll. Xi ħaġa li we don't even consider it. Family di. Inti ma tibqax taħdemu. Hija għax mnalla kien raġel bil-ħaqal. Mhux bħal. Kieku jiena. Għammi 3 snin kiku, kont immu bil-ġosku. Iġviri, hija bil-aqal, hija laqat xorob, laqat pejjeb, laqat maħaf xkun birra. Umbaċ innu għadna għarek nejt, kuħan nejt xaħġu ma. Nejt fuck cancer, fil-verita. Kiku nibqa nejx. Fil-verita jiena nħosni li nejx,
illum impejjeb, mux affarijiet tajbin ta. Ma l-inħoss namel namlu. Kull weekend niprofa noħroġ. Cause mentally, you'll get destroyed, eh? Għax inti kellek it-sija. Kuġinti. Il-kuġina. Sija, kuġina dak fl-istess sena. Omma ġifiri. Le, t-sijita. T-sijita. Kuġinti mi t-zajra pankreas. U kol għatma xorbet, għatma. Għatma pejpet. Super bilaqal. Titlob ħafna kienet. Kienet kollox taf. Kollox għazleti. Għazlet il- kif tridu l-koffin minn ħajkan tala fit-tieqa u fil-tieċ. Tieċu, għal ċertu nies huwa tieċ. Għal funeral, kollox. Għażlet kollox. She knew it. L-aħħar persuna li kellimha kien missieri li kien isu missiera. Ġifieri. Ma ġġellilx il-makeup u? Le, le. Oh, issa l-best friend the call. L-best friend tiegħi fit minn xhur tal-qed. Mariza. Fit minn xhur. Asrid nemmen ma naf. Kienet. Issa kienet taf, ma nafx. Ara l-erba' morna nieklu. Għax kelli l-birthday. U fil-birthday għalu li għandek surprise il-ġurnata tal-birthday. Ġurnata tal-birthday tiegħi kun il-festa ta' San Pawl ir-Rabat. Aħna Pawlini u minn hawn nsellmilhom. U għallu li għandek surprise fejn il-pompa tal-petrol. U jina kelli gastric. U għallu li mur, għandek surprise. U jina qasna f-summaġinajt, xaħtani xie karotza jow xie motu. Ma s-sorfriza kienet zbaħta, l-rajt il-Mariza. Nizlet minn ġol karotza, u għat iġdannani u għetta ma t-istax t-annani mar. Għettela, konna fil-marri tal-testi u għar. Għalta dara u għamiltela s-sinjal, għalt li jumt li jek, taħna id-dajna t-nejnek. U għalfej ma setax? Ma jim ma stajt għanna, għax kelli gastrik. Oh. Mbagħad intqajna ġimgħa wara, morna nieklu, tatni taċ-ċurkett. Taħna ċurkett. U għalt li laħas sifer, u jina kħana jda biex ma sifirx. Kienet sejra l-holiday li kella tagħmel qabel il-fizmin il-COVID u ma marritx ovvjament. Ummi tis-Slovenja. Jiena kelli. Kif affettwawk daw kollha? Għax nafli. Kien perjodu żgħiru. Eħe, nafli jien. Mitu mettu mitu ħobbi poħra wkoll. Imma mhux close daqsa, ovvjament hu. Għax inti t-tifel u kol, meta kellek, inti kont għaddeja mill-problemi tijak, t-tifel u kol, kien ħares lejku, kien jgħajlek. Kien jgħajlek, kien jgħajlek, are you going to die? Ma kon jgħajlu, as if anyone wants me up there, I'm such a troublemaker. He would send me right through, kien jgħajlek, veru, ma. Ifimni, ħdej ħabibti, għatma maġinajt li ħabibti. Kien ħad tkun daqshekk fast. Per eżempju, kuġinti minn erba' xhur tawli tal tliet snin. U kienet ċertu dieta li kienet tieħu. U kollox bleżat. U dawk it-tliet snin ngħixithom sewwa. Ħabibti sfortunatament 8 xhur l-ewwel mar kien fil-lungs u mbagħad fil nsejt palissa f'xi ċello lambat beda jisparu ovvjament. Ma qatt ma immaġinajt li għadet laq Mariza. Nafx xala. Bajna salaħ. Hope is last to die, jo. Yes. Kienet tgħid li qiegħda it's a dark tunnel xa. Dark tunnel. Marret u aħna konna qegħdin għawdex għax krejt krejt farmhouse biex naddi l-birthday hemm ukoll kien is-16th of ġifieri ħafna wara li laqt il-birthday biex la tiġi hemm u jiġi hija. Imma ftit jumej qabel mill-oħrajn għedtilhom sħabi jiġu qabel biex it-tnejn kienu fuq il-kimo. Jih marret fi żmien il-kimo u hija kien. U insomma u hija ma ġiex laqqas u hi mietet. Kont il-farmhouse.
Is-sibt il-ġimgħa bagħtet li l-aħħar message qalt li ħajkollha noqgħod l-isptar. U is-sibt il-ġimgħa marret l-isptar. U s-sibt konna qed neħħes il-jaw kif ħad iġi lura biex ma taqbadx ajruplan. And xi l-aħħar telefonata ta' ħajti kienet naħseb. Naħseb ħadet biċċa minni ta'. Jiena noqgħod nara l-videos. Biex noqdu nitkoċ kella sense of humor tal-ġen. Nħossa ta' nħossa meħdeja, nħossa qribien. Fil-fatt inti għatli li meta taqbad daw l-affarijiet kollha li inti għaddejja minnhom, xi kultant aħna nibqgħu sejrin u ngħidu jiena b'saħħti, jiena b'saħħti. Imma mbagħad jasal moment. U inti għatli li ġejt fit-tarf. Fawwistu inti ġejt missejt il-qiegħ. Ija kont ħażin. Kont ħażin. Ommi nara tistibki kuljum bl-ġieħ. Hija bis-sitwazzjoni ma jisu qatt ma nafx. Il-fatt li ġej mura l-kimu lura kull darba stallettu għalih anke għalija għalina kollha. Ħafna affarijiet anki fi żmien il-COVID, jiġifieri. Il-COVID spiċajt bla tlift il-business. Tlift il-business ukoll, jiġifieri kont ħad tiftaħ salon ukoll. Ftaħtu. Ftaħtu u. Investejt koll ma kelli. U kellek tagħlaq. U għalaqtu. Jiġifieri kollha xu. Ġrawlek ħafna affarijiet li. F'daqqa. Mbagħad f'daqqa waħda. Aħna kulħadd anke minnu strong u manu. Ma mhux bil-fors. U mitli l-qattus. Iva. Ma ninsewx ngħidha fl-ulju. Iva. Iġviri, dik kienet step, dik kienet. Iva. Li dragged me. Jiena, George, kien l-ewwel qattus li qatt kelli. Sabuh barra Mojra Delija u ngħidha grazzi minn hawn. U ħariġni mid-depressjoni tal-COVID, George. U bad mitli George. George. George kien parti kbira minn ħajti. Kon nieħdu anke ġo restorant, nieħdu l-camping. Jitkellem fuq il-qattus. Nieħdu l-camping. Ġimgħatej sħaħ hemm relax. U nieħdu restorant. Għatli wkoll li fawwistu wkoll ġralek xi ħaġa bil-Botox. Le, dak f'Settembru. Mela fawwissu kelli relazzjoni u spiċċat. Ħalli għali ma kienx spiċċat imma ma kien żmien tajjeb. Imma ma kienx dik u li ħadit nejem, dik kien għaddit cherry on the cake. Qed tifhem. La ħafna episodji waħda wara l-oħra, inti tipprova tagħti u tkun strong u da, mbagħad liċ kien ħaġa. Xi ħaġa l-impressjonatni wkoll. Hemm il-botox li waqgħet li għajnej. Waqgħet li għajnejk ukoll. Ma dak mhumiex affarijiet, dak kont qed noħroġ ġammil meta kont hemm fil-qiegħ. Le ma dak affarijiet. Affarijiet li jiġru tajt. Però naf li għatli wkoll li jien għatlek huwejja inti għatli mel, għatli anke fis-sajf ma kontx immur nom. Da ili ma mmur nom. Għajdinna l-fej. Insecure ħafna. Xa insecure. Jiena fil-fatt li ħaġa li għatlek għatlek jiena li hija mara konfidenti. Minn dejja mmur fin-nies ninża bil-malja hekk. Minn dejjem hekk kont, jiġifieri. Kien hemm perjodu li ħriġ naqra minnha. Mother I go back to it. Per eżempju żgħira konnhom bil-flok. X'kont irqiqa. Għax kont irqiqa. U kbira x'ħoxna. M'intix ħoxna. Imma jiena nixtieq nsemmihom dawn l-affarijiet, għax jiena kif għatlek fil-bidu kull min ħares lejk jgħid kemm konfidenti. Imma kemm ma nkunux nafu lil dik il-persuna mhur għajdilhom li inti. Jiena mmur nhom u mmur baħar u noqgħod bil-ħwejjeġ. Unkwet nħoss sħana. Kum mejta bisħana. Mejta biex ninżel nom. Darba kelli għandi ħabiba u ħabiba, kollega li Roberta, niftakar darba morna fuq boat. U kien hemm xeba nies tit-tarana biex ninżlu nom. Ġviri, nippruvaw noħorġu. Moru fuq wara ninżlu biex ninżlu nom. Wow. It's all in the mind, it's a mindset. Però dik kont ħankelmek fuqha, you did manage. I'm still working on it. You still have to working on it every day.
Dejjem. Bħal m'għandi il malikel. Jiena malikel ma tantx għandi dialogu tajjeb. Daqqa nibla kollox ħafna u daqqa ma nikol xejn. Ġifieri wkoll. It's all mindset. Però kompożittiva. Għandek l-exercises. Għandi daw erba' exercises li nagħmel kuljum. Li noħroġ il-happy cell. Li il-mużika. Nisma' l-music minn fil-għodu, forsi tkun aħħar dal-ċertu nies. Għadċini tisma. Like heavy metal. Għandhom l-axraw nofs. Imma jekk dak itik il-pjaċir. Nisma' l-music, waħda mill-affarijiet. Nagħmel dan l-exercise li iġiblek jistimula l-ġisem kollu fil-ħol kuljum. U nagħmel il-mantra, mantra meditation, inkun pożittiva ħafna. Inkella ma timxix. U qabel kont nitlob, għax jiena kont anke Kristjana. Qabel kont nitlob, kont ifissata, però xejn mhu tajjeb li tkun. Bilanċ. Qed ikollok bilanċ f'kollox. Bilanċ. Inti diskutejna wkoll kif li inti f'relazzjoni isek meta qiegħda ma' xi ħadd ikun kuntentu, tkun kuntenta int. Ħażin. Ma jkunx kuntentu, ma tkunx kuntenta. Ħażin dak. Dik hija xi ħaġa li jiena bqajt inġorra minn żwieġ sa relazzjoni ta' 11 sena sa relazzjoni ta' 3 snin. Dik xi ħaġa ħażina li ndunajt issa mara ta' 51 sena. M'għandek qatt tagħmilha. Inti titkollok mindset tajjeb li you love yourself enough li tkun happy bik innifsek l-ewwel. Ma tistax tibbażi ħajtek fuq il-ħajja ta' ħadd ieħor. Qas fuq uliedek, xi kollha għandhom ħajja. U minn xiex ħataqbel dejjem. Għajdli fuq l-ewwel żwieġ tiegħek. Hello, żwieġ tiegħi żewġna, we're so much in love. Anka mura xol kont noqgħod inxom mill-ħwejjeġ tiegħu tiegħu, ġifieri immaġina. Kelli 27 sena hu. Żewġna fi frar fil-Valentines u kellna accident f'Ottubru. Ġifieri żwieġ tiegħi dam minn frar s'Ottubru. Normali. Spjeganna l-fejn. Għax u kien accident ikraħ bil-karozza u spiċċa disability, spiċċa bla xogħol, spiċċa depression, mbagħad minħabba ovvjament. Li spiċċa mix-xogħol, spiċċa mill-isports, kien sportiv, ma kienx jimxi. U konna għadna kif niftħu salon dak iż-żmien. L-ewwel salon. U kienet diffiċli ħafna. U nbidelu. Nbidel miskin. Konsekwenzi l-oħra. Wara. Ġi dak kien il-perjodu ta'. U mbagħad ma nafx kif ġie. Wara xi ħames snin ġi żven. Ma kellux jiġi żven. Għalfejn ma kellux jiġi. Għax hu kien laqgħet il-pelvis u kien hemm ħafna problemi fiżiċi. Imma mbagħad meta edna lef, mux problema, ma jkonniex tfal u da, u kena l-zven. It was an expective. Kem dom tu flimkien qabel ma inti deċidejt? L-affarijiet ma bdewx imorru sew, ovvjament u kien hemm konsegwenzi oħra, kien hemm l-alkohol u dik id-deċiżjoni li kelli nittermina l-żwieġ. Nejem dan kien, żven kellu naħseb four. Xi four? Four kien forsi ħajlaq five. U għammek inti deċidejt li tpoġġi lilek. Innifsek. It-tifel ukoll. U l-tifel. U anka hu. Qabel. U anka hu. Jiena raġel sew kelli ħafna waħdu sew, aħna għadna ħbib sallum. Aħna qatt ma kien hemm tielet persuna fin-nofs, dejjem kellna rispett lejn each other. Dak ir-rigward ma kien hemm konsegwenzi oħra li. Forsi ma kont bekk ġi awer ukoll. Saqajkom għajjenin, muġwajn u jridu sirħan, mela hija wan tamrita il-post magħruf għal-kura tas-saqajn. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn.
Noffru suletti u żraben mamula biex jitukom is-sapportu lkom dettalji jixrilkom. Is-suletti tagħna huma mamula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqan b'saħħithom. Inti tispiċċa ġo toqba meta tkun depressed, tispiċċa ġo toqba. Hemm min jispiċċa jinfex fl-ikel, hemm min jispiċċa jinfex fis-sigaretti, hemm jispiċċa jinfex fid-drogi, hemm jispiċċa jinfex fl-alkohol. Dejjem tipprova ssib dik it-toqba biex timliha. Imbagħad jinbidel il-karattru. Jinbidel il-karattru jitlu konsegwenzi. Jinbidel il-persuna. U tibda joħroġ il-monstru dak li inti m'intix. U hemmhekk waqaf ir-relazzjoni tagħna. Illum aħna ħbieb sorta ġifieri. Anke Sven stess qal fuq Love Island li aħna we're very good friends and we support each other till this day. Xi ħaġa oħra li għatli li inti vera nafuk inti ma wasalx fej wasalt b'kombinazzjoni. Inti ħajtek. Ħajtek tajta għall-makeup. Jien tajta l-karriera xogħol b'xejn. Xi 23 sena biss domt ma' kumpanija nagħmel il-programmi kollha b'xejn. Immaġina. Wow. Not a joke, eh? This is no nofs għamilt fejn il-lin il-lum namel l-aħbarijiet bla flus, per eżempju. Tgħidu li għandek riklam. Ar-riklam għax tħobbu. Ngħidlek biex tasal fil-ħajja. Tittati. U tittati iktar milli suppost. Inut li noqogħdu ngħidu mhux hekk. Palek, ħatmu. Li ma jkunx kif tajda bil-malti. Passjoni, jt ikollok il-passjoni għal dak li tkun replaceable. Mela. Kulħadd huwa replaceable. Kulħadd. Ara ma taħsbux qed ngħidawk iż-żgħażagħ li tkun xi tkun il-karriera. L-Ingliż ngħidu nobody is indispensable. That's right. Kulħadd everybody can be replaced. Kulħadd jista' jiġi replaced. Ġifieri inutli. Tares lura ma jiddispjaċik u tajt illalu dawk iż-sigħat kollha li tajt għax-xogħol forsi. Soddisfazzjon li tagħni x-xogħol b'xejn u bil-flus, anzi da b'xejn iktar. Kbir. Jiena l-mediċina tiegħi kien x-xogħol. Jiena kont miġuha meta kont ma niflaħx u nibqa' mmur għax-xogħol. Min kont depressed mmur għax-xogħol u nkun tajba. Kien l-isfok tiegħek. Soddisfazzjon huwa kbir. Li tagħmel in-nies u ġalhom iħossuhom jidru tajjeb. Illum is-sodisfazzjon l-ikbar sodisfazzjon tiegħi, apparti television, li nagħmel mejtin. Fil-fatt dik xi ħaġa li kont ħankellmek li miss għax inti. Gieret niftaħ it-triq għaż-żgħażagħ, għaż-żgħar li għadha bitgħada jien inkun. Inkun hawn ma nkunx, inkun bil-pension, nisperaw li nilħaqha għax ili nħallas taxxi. U għet niftaħ it-triq għal-futur għan-nies tal-qoddiemu. Għazqat maħseb maħad soddisfazzjon kbir daqshekk. Għas it-teatru ma tagħni. Fil-fatt eħe, meta tkellimna, mela inti ilek tagħmel il-makeup fuq il-mejtin għal naħseb iktar minn 10 snin issa. Iva. Qabel kienet darba fil u llum regolari. Imma il-passjoni. Li nara fik, li jina saqsejta konerġan saqsik kif bdejt tajjeb, kif minn fejn ġiet di, f'daqqa waħda, għax mhix xi ħaġa speċi ta'. Jina kont għamilt kors u dan kien parti minnu, però qatt ma kont għadni pprattikajtu l-ewwel prattika li kelli kienet fuq waħda mill-istudenti tiegħi. Li kienet għada fil-bidu tal-kors. Ġifieri kellek studenta bdiet tiġi għandek. Xi tliet darbiet biss ġiet għandi. Kienet għada żgħira. Mela. Kienet għada żgħira kienet beautician. Għax ħafna minnhom jiġu to improve għax inti beauty tieħu bħala basic bħala makeup. Mbagħad ovvjament tinvesti fil-makeup u mbagħad tiġi makeup artist. U ġi xi tliet darbiet biss. And fil-pulmun kien. Fitla ċur xie t-telqed. Immaġitek. Kiet t-sol. Niftakara t-ġi xo, t-ġi l-kors, t-sol. U mux għax t-iqaf. U għattila mux mera rekondi xinu, jena darba ġrat li
ma tafx kif. Mentri kien. Imma saqsik xi ħadd jew inti qatt tagħmur ħanamilla l-makeup. Le għaltilhom. Irti xaxa tagħmel il-makeup. Wow. Jew ukolli ħafna hekk. Qabel ma mitet għaltilhom. U jkolli ħafna hekk li jiktbu li jridu xaxa l-makeup. Uff, qabad nil-bart. Ikolli ħafna. Issa ifimni, let's face it, l-kanser ikraħ. Sa jkolli accident sa. Imma daqs il-kanser monstru ikraħ. Il-mod li jiġi li jbiddilhom in-nies huwa inkredibbli. Għax inti mhux xar, mela inti mhux il-makeup biss tagħmilhom. Tagħmilhom il-nail varnish. Tagħmilhom xar. Tagħmilhom xar. Taħsilhom xar. Taħsilhom ġieli tiżbolhom xar. Dejjem kważi. Tiblu jara. Għax jaħar inti tinsiex ikunu ilhom l-isptar, kollhom il- jew inkella ikun għadu tiela x-xar ikunu bil-treatment, bil-kimo. Jow kollom parrokka naħħsieba ġviri u koll. Tamillom il-fwiħa. Iva, tamillom il-fwiħa. Xin jieġu jarawom il-tal-familja jidu li jaxriħa u jibdaw jibku għakkama mil-tinna sabiħa u proset u grazzi u dikina tu għertit u. U ħafna u għemmin jajlek għalfej tamillom il-fwiħa ġdina għattira xin ti tamillom fwiħa ta' ċertu ditta. Tajjeb expensive u jajdu li għalfej tamillom taħliħa. Biex iżom. U inti ta' salada. Għatli, għatli, għaxina jridu minn fuħu. Għaxina nista' nimmaġina nkun fil-pożizzjoni tagħhom. Daw ħafna minnhom dejjem dehru tajba. Kif jirnexxielek, xaxa, kif jirnexxielek imma tu shut down? Kif jirnexxielek? Għall-bidu kienet ma kienx daqshekk faċli. Xi kultant nidħol u nħoss good ora. Dejjem nħoss good ora. Darb xi darba darbtej biss kelli l-esperjenza li ħassejt bedora. ċassajt. Ek. Id-darbtej kienu kustjonijiet, situazzjonijiet fejn ma rridux imutu. U tħossa. They didn't want to let it go. Iva ta, għamil ġimgħa darba, nagħmel din persuna partikolari. Ġimgħa inħossa. Ġilek bejt mal-familjari. U darba minnhom niftakar jiena u missier xi il-papa jiġi miegħi ta. U jgħidli dak titċara naqra minn hemm. Aħ xi ħlew. Skura minn hemm. Is-supervisor. Għax missier artist. Bravo. Ara, per eżempju, dal-għodu kena ħessil kbira fuq persuna li taqra l-aħbarijiet, ġet jgħidli li kienet skura kbira. Mentri mhux veru, kienet tajba l-television għan mhux qiegħed tajjeb. U darba fost l-oħrajn, jiena nibki ħafna, kont. L-lum m'għadniex daqshekk. Però meta tibki tħossok tajjeb wara. Darba fost l-oħra u nitħaq ħafna, ġifieri tnejn. Darba fost l-oħrajn kelli dan ir-raġel ċempel mill-isptar fit tlieta ta' filgħodu. Jiena rieqda u jien meta jċempel il-mobile dak il-ħinijiet. Toħqata tajt il-mama. U qomt panikjata. U nisma' l-dan raġel jibki fuq it-telefon. Fuq il-mobile. U jgħidli li l-mara mietet u jridilha kollox sew u jrida dak il-ħin stess. Insomma, da kien raġel bil-biznis u tfal għadhom żgħar. U l-libsa li libisna lil din mara kienet tal-praċett li kellha tilbes tat-tifel ġimgħa qabel. Ġimgħa ġimgħa mietet ġimgħa qabel il-praċett. U daw it-tfal x'inġew jarawha. Għax hija importanti li jarawha. Tant kienet sabiħa dil-mara. U komplejt nsbaħa, nsebbaħa, ovvjament, rawa ħażinu fuq l-isptar. Li ħasiba jħasa għallu, da, ma żgur mejta l-mami. Għax tant, għax tider, mamma, żgur għax anka saqajetna rom jċaqal u jħasra. U kif tħossu kien? U kem kbejna u missieri diginar. Ma flaħtiex. Tmur id-daru tkompli bħajtek, għax? Kompli, u. U le, ju titgħallem. Why do you do it, xaxa? Why do you do it? Soddisfazzjon, tafx kieku jina fis-sitwazzjoni tagħhom. U l-familjari jkun jiridu ma x'jafuhom. Jiena ngħidilhom li t-tfajliet li għallimt. Jekk tħalluni jmur diżastru nidrilkom wara.
mhux l-aħħar ħaġa li ħatagħmel għall-persuna, jekk inti taf li di dejjem top, dejjem trid teżboħ x'għatem tagħmel xara darba fil-ġimgħa. Tiegħu id-dinjità hu qishekk. Ittihom id-dinjità u tħallihom imorru bid-dinjità. Ismawni, da l-ċepel li kun ikunu miftuħin, il-kofin ikun miftuħ. Għalfej għandek tħalli qed mur f'dik iż-diżastru. Jinnaf bil-pil f'wiċċa. Il-persuna daw hemm minnhom li fl-aħħar ma jħallu l-ħadd jarawhom f'dik il-pożizzjoni. And you restore them. Mhux hekk. U jiġu sbieħ, jiġifieri, għaliex m'għandekx bniedem imur b'dinjità. Għaliex għandek tħalli anke raġiel. Per eżempju, jċemplu lex missiri kien top, dejjem jaxċar il-leħja, dejjem irrit jider tajjeb, dejjem bil-fwiħa, dejjem xaru, dejjem le tamlu, naxa. Tibatu, kien fl-armi per eżempju, kem kelli, jirġil ta' ċertu għeta, over 70. Imma da kienu kien periodu morda u ma baqax joħsib li l-nifsu kif kien. Kien fissat tgħidli, għaliex? M'għandix immur jiena u noħorġu mbagħad jiġu jgħidu li you know, my dad he was so hekk dejjem bl-ingravata dejjem pinna thank you. Tew pjaċiru, soddisfazzjon. Temmen inti li wara l-immutu hemm ħajja. Jien nemmen li hemm xi ħaġa. Ma m'għadniex nemmen bħalma kont li titlob u ħaj fejqek. Għax allura lili fejjaqni għoldik 23 sena pereżempju u 23 sena u telqet. Uħalli t-tarbija warajan. Qabel konnejt, imma kif tippermetti dan? Anka naqra tarbija. Ta' fim tu koddet, per eżempju. Midet ma' jon kella marda. Imma konnejt kif tippermetti dan, imma għalex għandu jġrek. Jow, per eżempju, fumiċidju. Ta' fkem kelli fumiċidju jenu. Tal-biza', fumiċidju għanna worldwide. Naqod narom fuq it-Taljan. Worldwide għandna nieħdu azzjoni u l-liġi għandha tinbidel. Worldwide. Irġiel li joqtlu lin-nisa fuq ejra, pereżempju. Għandha toħroġ liġi partikolari fuqhom dawn l-affarijiet. Għalihom biss. Dawk ikunu nies li ilhom ibatu f'dik is-sitwazzjoni. Inti ovvjament hawnhekk qed tirreferi għad nisa li jkunu f'domestic violence u. Mhux hekk ikunu ilhom hu. Tliet kwarti minn daw in-nisa ta' domestic violence qas għandhom lira fuq xiex jaħelfu. Ma jħalluhomx jaħdmu. Iva. Jiġifieri għandna jiena naħseb li għandha tgħaddi mill-parlament din li għandna nieħdu daw l-azzjoni għax magħhom ibatu tfal u batu l-familji hu. People around them. Kelli fumiċidju, kelli fumiċidji tal-biża. Daqqitta sikkina tal-biża. Noħroġ brabja kbira, tara kull tfajla jħassra. Nażajra, per eżempju. U ommiet ukoll. Hemm issew. Inti tibżam il-mewt. Le ta' u nibżax. Jien kull ġurnata tot. Ma jkollix okkażjoni li ma mmurx. Nipprova għalmejn nlaħaq ma tnej. Jew tlieta. Qabel kont ix-xogħol immur. Ngħid le ma nistax ix-xogħol. Illum ngħid le mmur. Jew insib replacement jew inkella pereżempju nkun camping u nitlaq u nerġa' niġi hekk. Ma kull ġurnata toqgħod għalija saret. Però aħna tkellimna wkoll inti taqbel mal-eutanasia. Mela żgur. Għax għara xan uqat nbati. Għal-ommi, mux għan bati. Tisħos u ġieħ miskina, u ħruq ġo zaqqa, u ġo l-ġilda, u morġi li naħsila, u mima. Situat nismaħħa tibki, u għajdlin, kif nista nagħmel għajd. U għaw ġieħ kbir. Għalek għetlek l-ġieħ li zaħħa sejt jen, ma kienx daqse gravi, ma ta' tħossu ħatti għor ma tista tagħmel xejn. Le jiena naħseb jiena nasar f'dak l-istat. I have the right to end it. Aw ħafna mhux se jaqblu miegħi imma mhux ġnub. Euthanasia u mbagħad qatt li trid tiġi ma trid tindifen. Le anke għal George kremajtu.
ġorġ kol-jum. Pero inti specifikament trid tiġi kremata ġo vażun. U nagħmlu fejn television. Fejn television ta' Sven. Mhux jobbiha. Għan Sven, no. Mela, jien inħaf ħafna television. Allura ħdejn. Mhux nagħmlu biss fil-living room għan Sven. Innobbot nara lili nnifsi fuq television. Dan mhux fuq television, dan online. Għandi ħalt għandi leħni mhux sabiħ. U mhux vera, dak aħna niffissaw. Le ħallik, iċamplu li jgħidu kienu jgħidu li nista' kellem il-mami please. Jażbuni Sven. Jimmi jażbuni tif raġel. Nitkellem. Ule. Dawk is-sigaretti, paper li ġifieri. Mhux tajjeb. Kif nitkellmu fuq Sven? Kif tħossok li l-istatus tiegħek minn xaxa tal-makeup u kulħadd jafek xaxa tal-makeup f'daqqa waħda sirt il-mamma ta' Sven. Mhux hekk? Mamma ta' Sven kol fejn imur, ommi dak it-tifel. Ommi dak it-tifel. U kemm moħħelu dak it-tifel u ħej. Sven trabba b'ħafna valuri. Sven trabba mommu li hija jien, missieru kien hemm ukoll fil-kas tal-isports. Għax jien ma nifhimx xejn. Jien ammur nara, logħba, darba f'mitqa mar sfortunatament. U nara lil Sven jew inkella mill-bot peress ma tantx nara u naħseb li Sven skurja u nqom minn ġabġab u nara Sven ma jkun Sven. Ġiri, I'm horrible. F'dak il-każ. Aħna konna hemm għal Sven l-valuri dejjem għallimtomlu. Jiena għandi ħafna valuri, jiena crazy bil-valuri. Mela, crazy woman with bil-values. With good values. Jiena għandi ħafna rispett lill-proxmu. Nemmen fir-rispett. Jiena naf għandi relazzjoni mis-sejra tajjeb mhux ħammur nagħmel xi ħaġa. Għandi l-valuri, jiena dejjem nemmen li meta tagħti tajjeb tajjeb ħadd irċievi. U jekk għandi għakkan zbaljajt għanajt sorry, u nibqa sakemm taċċetta s-sorry tiegħi. Imma mbagħad x'għandi, nistenna li jekk inti zbaljajt miegħi tiġi tiskuża ruħek. U jekk ħadd iskuża ruħek, ħadd tgħidli sorry, jien ħan aċċetta u ħadd jieqaf hemm. Imma jekk ma tgħidlix, hemm ċans li nissupervja naqra. Jiena nemmen li tiskuża ruħek. U bniedem ikun ħadd jiżbalja. U dawn il-valuri. Jidru fit-tifel. No, Sven. Zvennek. Jidru. Zvennek għan sajjallu xaġa li jħob ħajġi għed li thank you, biex ħajudni full granted. U għala, għax kelli ħafna busy life, u trabbejtu f-busy life. Mxek. Nkebbu nihdu miej, nihdu l-programmi, xara bank min jaf kem kod najat. Min isfel, Sven. Għax nisma ħafna storbiju bil-ballun, jow ek. Xaġa jrit jgħamlu. Ma tfallu ħra ta' kollegi tiegħi ta' dak iż-żmien. Ġifieri kien ma' Sven trabba bil-valuri u trabba jgħar rispetta n-nisa ħafna. Fil-fatt rajni akoltik. U jiddejjem il-gideb, per eżempju, li tkun onest u hekk tajjeb, ġifieri. U nemmen li jiena ħajlek x'għamilt, jiena trabbejt f'ħafna disciplina u disciplina ma tantx tpoġġik f'pożizzjonijiet tajba meta tikber għax tirrebella. Jien iż-żvend dejjem tajtu l-affarijiet f'idejh, kon ngħidlu ara għandek żewġ deċiżjonijiet. Jew tieħu din, jew tieħu din. Kieku jiena nieħu din, imma issa f'idejk iddeċidi int. U għadni sallum hekk. U dejjem iddeċida u ma nimponilu xejn. Għandu karattru differenti minn ovvjament minn tiegħi minn ta' kulħadd, xi huwa persuna, tfal huma persuna. Għandu l-ħajja tiegħu. Karattru tiegħu, eżatt. Għandu l-ħajja tiegħu. U jekk per eżempju ma jħobbx l-alkohol ma tantx huwa l-friend tiegħu. Mela Sven tajjeb. Qatt metlu tixrobx. Ġiet minnu. Minnu. Jobot is-sigaretti. Jiena hawn issiru tnejn indaħnu s-sigaretti. Ġifieri jekk kellna ntuħu eżempju ma tantx għajn tajni tajjeb f'dak l-aspett. Tifel ma jħobbux is-sigaretti. Idejquh is-sigaretti u qas nista' jekk ikun fil-karozza miegħi, mhux qed isuqu ta' fil-karozza tiegħi jisuq li missieri. It-tnejn aħna chain smokers jiena u l-papa.
Aħna bil-prezenza tiegħu ma sawx impejpu ma ħallinix. Jiġifieri min għalmu. U mhux hekk. Iktar ma timpunhom it-tfal. Anka fuq il-kbar, iktar għar. Anka lejra, per eżempju, anka li tkun jiena ħanitkellem jien. Jiena kont il-passat dejjem ġarrejtu miegħi mela raġel kelli relazzjoni li kien unfaithful. Unfaithful, mela ġarrejtu fuq il-relazzjoni l-oħra, which is not good. Inti iktar ma timponi bniedem iktar għar. Għallih, inħiż. Hekk irid nagħmel ma' kulħadd, inkun bħalma kont ma' t-tifel. Fil-libertà u l-affarijiet. Naħseb ukoll li inti 2024 il-liberajt lilek innifsek ukoll. Iva. Għalhekk qabel kollox kien jaffettwani. Iva. Anke anxiety, kont imbagħad ħafna bl-anxiety. Ma nistax ngħidlek li dejjem qed norqod. Immissa qed norqod. Ġi qabel ma għamilt perjodu ma norqod xejn. Norqod tliet sigħat, satejn, tliet sigħat biss u nqum. Da' żmien kull imkien qed norqod, nieqol u norqod. Il-bieraħ mort nieqol il-qattilhom bdejt nonos lunch ġifieri. Iġifieri l-akina li marqat li hawnhekk. Norqod, sirt norqod. Palma kont qabel anke nkun. Mistidna fuq program, kod norqot, u kien jobbatu li message, u jajdu li ettonos umminem. Imma għamilt periodu twil ta' snin li ma norqotx. Illum et norqot, nuk pieċir norqot, et nuk pieċir il-in, per eżempju, sa' wissu, ma konċ nafqax ġifiri li nku wahdi d-dar. Ejba, għattili. Sabiħa ħafna li titħallem tuqot id-dar wahda. U tuħu pjaċir. U għatnuħu pjaċir, nuqot wahda id-dar. Qabel ma konċ. Vera, xalu għajnejk kifat li jek. U qabel kont, jekk mandiġ irrit nuqot id-dar. Eda wahdi, għaxin nsib, jien jiet li nuqot nku wahdi. Tarax tivvinta. Irrit naqbat il-mobile. Irrit nċempel, irrit nitkellem maċħat. Illum leħ. Il-kwit tal-dar wahda. Namlu silent il-mobile. Vera. Nuħu pjaċir. Però television hobbu, ġifieri nħobb jiġi noqgħod nara programmi. Proset. X'għaxa xi ngħidlek grazzi ħafna tal-li ġejt għaddew qishom 5 minuti u ġvera. Inna ngħidu. U batijina tokkit. U jiena naf li inti biżi u għandek ħafna fejn tmur wara hawnhekk, jiġifieri ngħidlek grazzi ħafna. Jiena għalik għandi fwieħa. Meta Banderas jisimha di Icon, grazzi lil Taġbix Perfumery. Thank you, grazzi. Xi ngħidlek x'għaxa. Grazzi tal-li kont vera sinċira u ġenwina. Grazzi. U nispera l-forsi minn kienet jismana u koll jisimak u jagħmel kuraġġ ukoll dak kollu li qed tgħid. Il-ħajja hija parti minna li jkollok ħafna downs iktar minn ups. Hija parti mill-ħajja normali. Toħdu xejn for granted. U lew tieħdu xejn li tipo li mhux ħa tgħaddi. Eżatt. Ġo moħħok li tgħidi ħa tgħaddi. Ħa noħroġ ħa ninsa. Go for it. Kull ġurnata tot. Kull ġurnata tot. Grazzi xaxa. Grazzi lilek l-istudent. Grazzi ħafna. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lil sponsors personali tiegħi lil Garrick Hair Stylist bil-prodotti Kotri għal xari, lil Gabi Vella għal makeup, lil Morgan għal ilbis tiegħi u lil Oksana Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' Gwida li jum iġju plilkom minn Renault Malta, Banderas, the icon for her, Amrita Footcare and Wellness Center,